Il-bidla li għamlet il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista fir-regoli brabta mal-konferma tal-kap tmur kontra l-ispirtu tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista u ma hemm referenza għalija mkien. Il-ħamis fil-għaxija wara it-8 l-arħin biex aħbar tkun tista' titwassal faċilment għand in-nies għax ma tilħaqx tiddaħħal fil-bulettini tal-aħbarijiet, il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista ħabbret lill kunsilliera tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jistgħu jaħtru persuna biex tivvota minflokhom fil-konferma tal-kap jekk ma jkunux jistgħu jivvotaw personalment bħal f'każijiet ta' safar. Dan il-metodu ta' vot bi prokura huwa magħruf bħala vote by proxy. Osservaturi politiċi li tkellmu ma' News iddeskrivew din id-deċiżjoni ta' malajr min-naħa tal-Partit Nazzjonalista bħala sintomu ta' paniku kbir li ħakem lil Bernard Grech. Dawn is-sorsi osservaw li jekk tingħata ħarsa lejn l-artikli 93 u 94 tal-Istatut tal-Partit Nazzjonalista toħroġ ċara l-inkonsistenza ma' dak li tħabbar mill-istess Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Fl-artiklu 93 jingħad li biex kandidat jiġi dikjarat elett jeħtieġ jikseb għall-anqas 50% u wieħed tal-voti validi mixħuta mill-kunsilliera li jivvotaw. L-artiklu 94 jgħid ukoll li konferma ta' kap jew ta' viċi kap tal-partit jew vot ta' fiduċja jew sfiduċja fihom jeħtieġu l-appoġġ b'vot sigriet ta' għall-anqas 50% u wieħed tal-voti validi mixħuta mill-kunsilliera fil-Kunsill Ġenerali imlaqqa apposta. Fiż-żewġ istanzi l-artikli jirreferu għal voti validi mixħuta mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista u mhux minn persuni imqabdin minnhom sabiex jixtu il-vot minflokhom. L-artiklu 94 saħansitra isemmi li jeħtieġ l-appoġġ ta' vot sigriet mill-Kunsilliera f'Kunsill Ġenerali imlaqqa apposta bil-metodu ta' vot bi prokura li qed tadotta l-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista il-vot ma jibqax wieħed sigriet.